Min solitudni għal mument ta' ferħu għaqda, hekk tista' tiddeskrivi l-atmosfera li kien hemm matul il-jum imqaddes tal-miliet fil-kurituri tal-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana, hekk kif laqet mijiet ta' nies li kienu se jispiċċaw waħedhom għall-ikla ta' nofsinhar. Iżda kif dawn jifsu l-adba tal-Kurja id-dwejjaq tas-solitudni inbidel ferħ grazzi għal Caritas Malta. One News kien preżenti fil-Kurja fejn kien hemm Bernardet Briffa mill-Caritas li kellha sehem fl-organizzazzjoni ta' din l-ikla. Aħna dis-sena minna enfasi kbira li ħadd ma jibqa' waħdu dan il-miliet, jiġifieri l-maġġoranza ta' nies li hawn huma nies li dan il-miliet kienu se jqattaw waħedhom, mhux bil-fors għax ma kellhomx il-mezzi. Għax kif qalli wieħed darba qalli aħjar biċċa ħobż biż-żejt man-nies milli dundjan waħdi. Jiġifieri hawnhekk jista' jkunu hawn nies li kienu jaffordjaw jagħmlu tal-miliet imma waħedhom. Tantu hekk għandna persuna hawnhekk li għandha l-birthday illum u diġà awgurajnilha l-happy birthday. Parti mill-Kurja nbidlet ukoll fi kċina fejn ġie preparat l-ikel fil-platti biex jitqassam lil madwar 550 persuna li attendew. Il-preparazzjonijiet kienet fidejn bosta persuni li qed jattendu programmi tal-Caritas li f'dan il-jum xamru l-kmiem biex huma wkoll ipoġġu tbissima fuq fond bosta. Volontirjaw il-fuq minn 100, għandna waħda mill-komunitajiet tagħna ta' riabilitazzjoni qegħdin hawnhekk biex jaqdu llum, mhux biex jirċievu biex jagħtu. Dinna ngħidula il-payback mentality, qegħdin hawnhekk illum daw qegħdin fil-kċina u ħajservu. Jiġifieri din hija xi ħaġa sabiħa ta' amalgamazzjoni ta' nies li għandhom bżonn is-servizz, nies li qed jirċevu imma qed iroddu xi ħaġa lura bħala apprezzament lis-soċjetà. Il-briju ma naqas hekk kif dawk preżenti għamu jisfnu mal-kant u d-daq tal-kitarri. Intant il-Caritas permezz ta' Djakonija Parroċċi kellha wkoll 85 volontier li b'50 karozza waslu mit-ikla fid-djar ta' dawk li ma setgħux joħorġu minn djarhom. Min-naħa l-oħra 170 persuna oħra ingħataw ikla frisata biex isajruha fid-djarhom. L-ikel kollu li tqassam ġie finanzjat minn The Alfred Mizzi Foundation. Il-Prim Ministru Roberta Bera żar u awgura l-festi tajba lil dawk li attendew għal din l-ikla fil-Kurja.